Aktar drittijiet ta' ċittadini u t-tisħiħ tas-salta ta' dritt. Wadan l-għana ħari f'ħidma konġunta bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Aqda Studenti tal-Liġi, kif it-tnejn filgħodu ġie ppreżentata bozz ta' liġi li se jkun qed jirriforma u jsaħħaħ il-liġi Maltija f'dak li għandu x'jaqsam ma' stħarriġ ġudizzjarju ta' atti amministrattivi, leġislattivi u ġudizzjarji. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem għall-Ġustizzja Karola Aquilina flimkien mal-INSL preżentaw dan l-abbozz li grazzi għalih se tkun qed tiġi aġġornata l-liġi sabiex tkun waħda aktar ċara jingħataw aktar drittijiet liċ-ċittadini u protezzjoni akbar kontra l-abuż ta' poter u żomm lill-Gvern u lill-awtoritajiet aktar responsabbli u kontabbli. News se tkellem mad-Deputat Nazzjonalista Karola Aquilina li spjegalna kif l-abbozz se jkun qed jagħmel numru ta' bidliet importanti fil-liġi Maltija, fosthom illi jagħmilha biżżejjed illi persuna jkollha biss interess suffiċenti li mhux bil-fors ikun interess ġuridiku li kulħadd ikun jista' jibda każ ta' stħarriġ ta' atti leġislattivi. Fost oħrajn, jekk persuna jkollha każ quddiem l-Ombudsman il-perjodu ta' sentejn jiġi sospiż sakemm l-Ombudsman jiddeċiedi l-każ. Żewġ bidliet importanti ħafna l-ewwel nett illi iktar nies se jkunu jistgħu jagħmlu kawżi biex jiddefendu l-interessi tagħhom quddiem rati ta' pajjiżna, ftaħniha b'mod illi m'hemmx għalfejn wieħed juri interess ġuridiku ma jista' juri interess suffiċjenti. It-tieni bidla hija li tagħmel kawża għal kontra l-Gvern għal xi dritt tiegħek fi żmien sentejn u jekk tkun għamilt każ quddiem l-Ombudsman dak iż-żmien jiġi sospiż awtomatikament sakemm l-Ombudsman jiddeċiedi. Din il-liġi hija importanti għax toffri iktar drittijiet liċ-ċittadini, issaħħaħ idejn il-qrati ta' pajjiżna u allura jkollna iktar salta ta' dritt b'saħħitha f'pajjiżna. Hija importanti għaliex irridu li ċ-ċittadini jkollhom id-dritt li jmorru quddiem il-qrati u jiddefendu l-interessi tagħhom u tal-komunità tagħhom. Il-President tal-INSL Andrew Drago spjegalna li qed jipproponu definizzjoni aktar wiesa ta' awtorità pubblika biex tinkludi kull korp illi jaqdi funzjoni pubblika. Għandin ngħidu li dawk l-awtoritajiet jew dawk l-entitajiet illi jagħmlu servizz pubbliku, dawk li joffru servizz pubbliku li kieku mhux qed joffruhom dawk l-entitajiet ħajkollu joffruhom il-Gvern, meta dawk għandhom jitqiesu bħala awtoritajiet pubbliċi li jaqgħu taħt din il-liġi. Ovvjament min jassumi ir-responsabilità li jieħu daw it-tip ta' deċiżjonijiet amministrattivi għandu wkoll jassumi ir-responsabilità li ħajjiġixxi b'mod legali, b'mod li huwa raġonevoli u bekk jitfal nnifsu pożizzjoni fejn ikun sindikabbli fil-qrati ta' Malta. Fil-waqt li saħaq li l-ħidma fuq dan l-abbozzi għaddejja x-xhur, abbozz li tfassal għaliex raw illi kien hemm nuqqasijiet evidenti. Il-Partit Nazzjonalista kif ukoll lill-Gvern dejjem stidinniehom għall-konferenzi tagħna, dejjem provajna we reach out, eċetera. Ovvjament aħna l-onorevoli kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja, Dr. Karola Aquilina, interessa ruħu b'mod estensiv fuq dan l-abbozz u kelli diversi laqgħat miegħu fejn aħna spjegajna n-neċessità ta' dan l-abbozz u ovvjament dawn ħadu konnezzjoni tal-istat ta' xogħol tagħna u llum qed nippreżentaw dan l-abbozz. Min-naħa tiegħu il-kelliem għall-Ġustizzja Karola Aquilina rringrazzja lill-Aqda Studenti tal-Liġi għall-inizjattiva tagħhom u faħħar din il-kooperazzjoni li kienet l-ewwel waħda tax-xorta tagħha. Aħna nfittxu li nikkoperaw dwar il-rwol tagħna tal-Parlament ma' kulħadd. Meta allura l-Aqda Studenti tal-Liġi avviċinatna dwar dan l-abbozz tal-liġi aħna interess mill-ewwel huwa importanti ħafna li jkollna da dialogu mas-soċjetà ċivili, mal-aqdiet, ma' persuni interessati. Jiena nawgura li l-ewwel din hija l-ewwel darba li saret xi ħaġa bħal din. Ma nawgura wkoll li jkun hemm aqdiet oħra illi jagħmlu l-passi qudiem ukoll u jikkoperaw anke magħna biex nippreżentaw fil-Parlament bidliet fil-liġijiet ta' pajjiżna biex il-ħajja ta' kulħadd tkun aħjar. Preżenti għall preżentazzjoni tal-abbozz ta' liġi kien hemm ukoll il-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar kif ukoll il-Viċi President tal-INSL Lora Ketkuti Demek.